Inawgurati 4 pitturi ġodda fil-parroċċa Marija Addolorata f'San Pawl il-Baħar propju lejlet il-festa mill-kappillan Patri Joseph Mamo. Il-pitturi li juru l-figuri ta' Aron, is-Sultan David, Giovanni il-Battista u San Pawl ġew ikkummissjonati bħala katekizmu li jirrappreżenta s-saċerdozju, it-tifħir lil-mulej, il-mamudija u l-kelma talla rispettivament. Dawn il-figuri bibliċi kienu mżejna b'qafas tal-injam mamul minn ċali Zarb imnaqqax minn Clive Busuttil u miksi b'deb ta' 24 karat minn Jason Farrugia fuq id-disinji u d-direzzjonijiet tal-artist innifsu Adonai Camilleri Kawki. Manet News Adonai Camilleri Kawki nnifsu tkellem dwar il-ħsieb ta' dawn il-pitturi impitrin biż-żejt fuq tila. Sib kien mal-ewwel li ngħaddu jingħad jisu katekezi ta' kif għandhom nieħdu s-sagramenti fis-sens li fil-bidu inti biex tkun nisrani u tieħu tipparteċipa fil-quddiesa għandek bżonn il-mamudija. Allura sar Giovanni il-Battista. Imbagħad għandek ir-Re David li hu nafu ħafna li faħħar lill-Alla bis-salmi u bil-kant tiegħu. Għandna lil San Pawl li nafu kemm għadda bil-vuċi tiegħu ir-reliġjon ta' Kristu bis-saħħa tiegħu aħna wkoll u dan ir-raħal konverta lil Malta kollha u fl-aħħar mill-aħħar mbagħad għandna lil Aron l-ewwel saċerdot Ħomosea li huwa l-ewwel qassis li bekk juri li hemmhekk għandna s-sagrifiċċju tal-quddiesa. Tkellimna wkoll mal-kappillan Patri Joseph Mamo li sqar li din l-idea ilha tinħass sabiex il-parroċċa tkompli tissebbaħ b'dawn il-pitturi. Dawn l-aħħar snin kienet inħadet l-inizjattiva sabiex isiru diversi pitturi. Difatti dawn mhuwiex l-uniċi pitturi li hawn kien hawn pitturi minn meta imbniet il-Knisja li huma kollha ta' Giuseppe Calin. U mbagħad f'dawn l-aħħar snin bix-xewqa anki ta' diversi benefatturi bdew il-pitturi f'diversi partijiet ta' din il-Knisja. U propju f'dawn l-aħħar kważi sena u nofs sentejn permezz tal-għajnuna tal-benefatturi inħasset ukoll din il-ħtieġa li tkompli tiżżejjen propju b'dawn l-4 figuri li jirrappreżentaw lil San Pawl, lil San Juan Battista, lil Aaron u anki lil David. Xerona De Bono, Net News.